Diversi opinjonisti huma tal-fehma li l-kwistjoni tal-konkatedral huwa l-ewwel każ f'din il-leġislatura li ttestja serjament in-nuqqas ta' stabilità fih dan il-grupp parlamentari tal-Gvern. 3 deputati tal-Gvern kienu kontra dan il-proġett. Inkun korrett li ma kontx waħdek minnaħa tal-bankiet tan-naħa tal-Gvern li kont. Kien hemm ħadd ieħor iva li wara l-tħassib tiegħu fuq dan il-proġett. Iva. Fl-laqgħa li kienet saret nhar il-31 ta' Jannar tas-sena 2009 fid-Dar Ċentrali, żewġ ministri qalu li l-fondi għal dan il-proġett waslu għaliex kien hemm min jaf jilgħab il-logħba u għaliex saret pressjoni żejda biex jingħataw il-flus għal dan il-proġett. Dan għadda u ġab l-assigurazzjoni tal-flus tal-Ewropa mingħajr ma kien inħarġ il-permess li meta inti tapplika għal flus mill-Ewropa dejjem trid turi prova li inti għandek permess għal proġett permess mill-meba. Mistoqsi jekk dan sarx b'kombinazzjoni Vella fil-programm Dossier wieġbet hekk. Milli jidher le, għax kombinazzjoni darba darbtej jista' jkun, imma iktar jiena ma nemmenx. Ir-rappreżentant Malti fi Brussell Richard Kakija Karwana kien il-moħħ wara dan il-proġett. Estrid Vella qalet li wara dan il-proġett kien hemm min kellu konflitt ta' interess. Aħna nikkonkludu biss li kien hemm ċertu interessi li kien jaqblilhom proġett bħal data. Jeffrey Pulicino Orlando Estrid Vella qablu li l-mozzjoni tal-oppożizzjoni kienet providenzjali biex il-proġett ma jsirx. Li kieku l-kwistjoni ma talax sal-livell tal-Parlament, x'taħseb li kien jiġri? Kien jibqa' dejjem proġett. Kien jibqa' dejjem proġett. M'għandix dubju. F'dossier kemm Estrid Vella u anke Jeffrey Pulicino Orlando qablu li fl-aħħar 4 snin il-Gvern baqa' ma tallimx mill-iżbalji tiegħu stess. Naħseb kien hemm okkażjonijiet oħra fej stajna ġixxejna b'mod aħjar, fl-opinjoni tiegħi. Proġetti oħra kbar li stajna ġixxejna b'mod aħjar. Jiddispjaċini ngħid ma naħsibx li qegħdin nitalmu speċjalment fejn jidħlu proġetti ta' awtoritajiet li jgħidlek speċjalment fuq konsultazzjoni pubblika, il-proġetti pubbliċi huma l-ar the worst offenders.